130 għaqda sportiva se jieħdu bejnietom sussidju ta' 300,000 euro fuq il-kirjiet tal-artijiet. Dan fi skema li għandha l-ħsieb li tirkupra xi ftit mit-telf li sofrew laqdiet minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Iċ-Chairman ta' Sport Malta, Luciano Busuttil, fakkar li minħabba l-imxija, il-klabs u laqdiet sportivi kellhom jalqu l-impjanti u l-faċilitajiet tagħhom, b'konsegwenza li sofrew ukoll ekonomikament. Spjega kif il-maġġoranza tal-klabs u laqdiet sportivi jistrieħu fuq il-ftit introjtu li kapaċi jagħmlu mill-faċilitajiet tagħhom u għalhekk inħass il-bżonn li tingħata aktar għajnuna finanzjarja. Dak kollha li għandhom il-faċilitajiet tagħhom kellhom jalqu. Issa daw il-faċilitajiet il-klabs ikollhom introjtu u allura dal-introjtu waqaf, allura daw qed ibatu. Allura inqas ħaġa li stajna nagħmlu naraw daw il-klabs kif nistgħu ngħinuhom billi intuhom sussidju fuq il-kera għal din is-sena li hija kurrenti. Huma diġà jkollhom sussidju ta' 95% mill-kera li jkunu taħarsu tal-art li jkollhom, kera jew ċens jiddependi. Issa anke dik il-5% ħanedulhom għal dis-sena ħad tkun qiegħda bħala qed tiġi assistenza. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal li Sport Malta mill-bidu net tal-pandemija kienet minn ta' quddiem biex tagħti l-għajnuna meħtieġa lil dawn l-għaqdiet, fosthom bl-iskema tal-COVID Wage Supplement, l-online helpdesk u bit-tfassil ta' protokolli mediċi dwar kif jista' jsir użu sigur tal-faċilitajiet. Dawn it-tip ta' inizjattivi li mhumiex l-ewwel tax-xorta tagħhom li qegħdin propju hemmhekk biex jassiguraw l-eżistenza ta' dawn il-klabs, ma fuq kollox l-operat anke mill-lat prattiku fejn ngħinu lill-atlet individwali u dan kollu sabiex nassiguraw li Sport Malta tibqa' twettaq it-tmir tagħha ċewweda kelli tara li pajjiżna jkompli jibqa' attiv fuq l-aspett fiżiku u anke sportiv.